Jekk il-Prim Ministru jrid jittieħed bis-serjetà llum, dak li għandu jagħmel huwa li mhux jibqa' jopponi l-kawża li aħna ftaħna, imma jwaqqaf l-oppożizzjoni li qed jagħmel u jingħaqad magħna biex inġibu flus il-poplu Malti lura. Ħalli dak il-flus jintużaw għalik, għall-leżiż tiegħek, għas-saħħa tiegħek, għas-saħħa tal-familja tiegħek. Minflok għandna Prim Ministru li baqa' jiddefendi l-akbar deal korrott fl-istorja. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg permezz ta' filmat fuq il-paġna uffiċjali tiegħu ta' Facebook fejn sostna li kieku ma kienx tal-Partit Nazzjonalista Vitals għadhom qed jisriquna. Dan hekk kif kien il-Partit Nazzjonalista li fetaħ kawża l-qorti kontra Vitals. Bil-qorti li samet li dan kien deal fraudolenti li sar b'kollużjoni mal-gvern u għalhekk ġie annullat dan id-deal. Kieku ma jkunx għalina wkoll il-ġlieda biex flusna jiġdu lura għadha ma bdietx. Dik hija differenza. Gvern li jparla fl-istess ħin qed jiftiem mal-korrotti mal-kriminali. U aħna li qegħdin hawn biex nibqgħu naħdmu għalik. Dan ukoll meta 6 miljun euro ntużaw biex sar frame-up fuq wieħed minnhom stess, waqt li l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jaħdem biex il-flus jingħataw lura lill-poplu Malti. Għamilna pressjoni fuq il-Prim Ministru biex hu jiftaħ kawża u jġib il-flus lura. Ma milix. Beza. Ma rridx. Għamilna pressjoni fuq l-Avukat tal-Istat biex ikunu li jiftaħ il-kawża ħalli jġib flusna lura. Ma milix laqqas għax qalilna li hu jimxi fuq l-istruzzjonijiet tal-Prim Ministru. Għalhekk aħna ftaħna kawża l-qorti. Biex b'dik il-kawża, il-qorti tgħid l-Avukat tal-Istat. Int tista' tiftaħ il-kawża mingħajr ma jtik il-permess il-Prim Ministru. Bernard Gregg temmjajt li Robert Tabela għandu jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista biex jinġibu lura flus il-Maltin mid-deal fraudolenti tal-isptarijiet.